Mhux minn dejjem emment fil-politika u fil-politiċi. Ġija minn background ta' negozju u turizmu u ma nemminx politika ta' politiċi li jwedu ħafna u mbagħad jagħmlu ftit li xejn. Kienu dawn l-ewwel kliem li tenniet Liza Kassar, membru ġdid fih dan il-Partit Laburista, li l-ħadd filgħodu kellha l-opportunità li tindirizza l-attività futur li għaqadna fl-imqabba. Liza tajt li għalkemm il-politika toġobha kien hemm żmien fejn kienet xettika u diżulluża dwar il-politika u l-politiċi. Qalet li hija temmen f'politiċi ta' rieda u determinazzjoni. Temmen f'politika realista u fattibbli. Nemmen f'politiċi li jżommu kelmithom għax għandhom viżjoni. U għalhekk li llum għandi tama f'dan il-moviment li qed jinbena madwar Partit Laburista ta' progressivi u moderati. Kassar qalet li ftit ta' xhur ilu ltaqgħet l-ewwel darba mal-mexxej Laburista Joseph Muscat li mhux biss kien aċċessibbli iżda ħeġġiġha biex issemma leħinha u tikkontribwixxi b'mod attiv. Illum ġimgħa qabel il-bidu tal-ewwel Kongress tal-Partit Laburista inħossni impenjata ħafna biex nipparteċipa u nagħti semi fit-tfassil tal-linji għal programm elettorali Laburista. Irrid nagħmel dan għaliex l-opportunità li qed jagħti l-Partit Laburista lil nies bħali li nemmnu fil-bżonn li ntejbu l-qagħda ekonomika u soċjali ta' pajjiżna m'għandix tintilef. Indirizza wkoll l-attività id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-partit Tony Abela li saħaq li t-taxxi qed ikomplu jkabbru l-ġrieħi tan-nies. L-ar taxxa Maltin hija l-għoli tal-ħajja ikkawżat mill-gvern u l-politika tiegħu. Bl-aħħar statistika turi li pajjiżna għandu t-tieni l-ogħla rata ta' għoli tal-ħajja fiż-żona euro. Minħat jew il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrindo Zoppardi qal li l-poplu qed iħoss il-bżonn li l-politika issir b'mod differenti u għalhekk li l-Partit Laburista jorganizza kungress għal dawk kollha li jixtiequ jaqsmu l-idejat tagħhom għat tfassil tal-politika li se jimxi fuqha il-pajjiż.